Id-dellijiet tal-iżbalji fatwali u d-dikjerazzjonijiet kontrastanti tal-Partit Nazzjonalista tul il-kampanja elettorali fosthom dawk li konċernaw il-manifest elettorali baqgħu jippersistu anke fil-ġimgħa wara li tħabbar ir-riżultat. Din id-darba dwar l-istatut tal-Partit Nazzjonalista stess wara li qamu mistoqsijiet dwar liema distretti se jwaqqgħu kandidati nazzjonalisti eletti mill-ewwel distrett. Fi stqarrija tnejn wara nofsinhar, il-Partit Nazzjonalista bagħat il-lista ta' kandidati eletti għal-leġislatura li jmiss. Qabel temm l-istqarrija l-Partit Nazzjonalista qal ukoll li kandidat li jiġi elett minn żewġ distretti għandu jivvaka siġġu f'dak id-distrett fejn ġab lanqas persentaġġ ta' voti f'dak l-att li fih ikun ġie elett. Madankollu sija wara l-istess partit ħareġ korrezzjoni fuq dan il-punt partikolari. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista ċara kif fil-fatt kandidat għandu jċedi s-siġġu f'dak id-distrett fejn ġab inqas persentaġġ ta' voti fl-ewwel att bħala persentaġġ tal-kwota distrettwali. Dam differenza l-ewwel stqarrija fejn il-Partit Nazzjonalista qal li kandidat irid iċedi dak is-siġġu li ġab l-inqas persentaġġ ta' voti fl-att li jkun ġie elett minnu. Brabta ma' dawn l-inkonsistenzi, s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Michael Piccinino, f'komunikazzjoni mal-kandidati eletti u l-rapportat dwarha Gazzetta Malta Today, għal kif minn dawn iż-żewġ verżjonijiet, it-tajba hija dik fejn jiġi vakat siġġu f'dak id-distrett fejn inkiseb l-inqas persentaġġ ta' voti fl-ewwel att bħala persentaġġ tal-kwota distrettwali. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista kien approva numru ta' emendi fl-istatut tiegħu f'Lulju tas-sena li għaddiet, emendi li inkludew din il-kjerifikazzjoni. Madankollu titwila lejn l-istatut tal-Partit Nazzjonalista fuq is-sit uffiċjali tal-istess partit nerġgħu naraw bil-kontra. Dan hekk kif minkejja li sarulu l-emendi fih l-istatut tal-Partit Nazzjonalista baqa' ma ġiex aġġornat. Fil-fatt il-faċċata tiegħu turi li l-istatut huwa dak ta' Ġunju 2020 minflok ta' Lulju 2021. Fil-fatt l-istatut kif imniżżel fuq l-internet jerġa' jikkontradixxi dak li kjarifika Michael Piccinino nnifsu u jgħid li għandu jiġi vakat is-siġġu fl-att bl-inqas persentaġġ minn fejn ġie elett il-kandidat. Bekk it-taħwit fil-verżjonijiet differenti tal-manifest elettorali tal-partit ta' Bernard Grech u wkoll rifless fil-verżjonijiet differenti tal-istatut.